Probabbli id-daqqu l-kant tal-għanijiet tal-milied bil-sinna huma l-aqwa stedina għal ġabra u l-allegrija li jġib miegħu ix-xahar ta' Diċembru. It-tim tagħna ltaqa' ma' Francesca Attard sabiex jitgħallem aktar dwar it-tradizzjoni tal-għanijiet tal-milied bil-Malti. Għanja essenzjalment poeżija, imma l-versi tagħha jkunu nkitbu speċifikament biex jitkantaw u allura jkollhom xeħta mużikali. Fi kliem ieħor jiġifieri nistgħu ngħidu li Għanja taqgħad flimkien il-poeżija u l-mużika biex ħafna drabi toħloq sentimenti ta' ħlewwa, ta' ġentilezza, ta' armonija f'min ikanthom u f'min jismagħhom. Fil-teżi tiegħi jinaqbad ġabra ta' għanijiet tal-milied illi jitkantaw fil-kuntest Malti. Issa dawn l-għanijiet ma jfissirx li kienu kollha kemm huma Maltin, biċċa minnhom isselifnihom mill-lingwi barranin u adattajnihom għalina. Pereżempju, għandna Olil ta' Skiet li ħadnija minn Holy Night, jew Ninġabru Insara ħadnija minn O Come All Ye Faithful, jew pereżempju fuq Tibed f'Maxtura ħadnija minn Away in a Manger. Imma dawn tant daħlu fil-kultura Maltija, tant indraw integraw sew magħha, illi llum inqisuhom daqs li kieku kienu minn dejjem ħolqien lokali u allura inkludejthom fit-teżi tiegħi. Imbagħad wara dan il-proċess ta' ġbir ta' għanijiet minn diversi kodba u fuljetti madwar Malta u Għawdex, provajt nuri kif il-kontest realistiku tal-milied u t-tekniki letterarji tal-għanijiet jimxu jitfit biex jikkonsolidaw tagħlim reliġjuż b'mod effettiv u li jagħti pjaċir. L-għanijiet tal-milied illum inqisuhom bħala parti minn tradizzjoni reliġjuża, però fil-verità il-kant tal-għanijiet beda minn kultura pagana li kienet tiċċelebra x-xemx. Ma' żmien imbagħad din it-tradizzjoni bdiet dieħla f'diversi istituzzjonijiet reliġjużi. Imma minħabba li l-kant fil-Knisja dak iż-żmien kien isir bil-Grek jew bil-Latin, il-poplu donnu xorta ma kienx jieħu gost bihom, għaliex ovvjament ma kienx jifhimhom, kienu jifhmuhom biss dawk il-ftit nies intellettwali. Meta mbagħad dawn għaddew f'dejn in-nies komuni, qegħdin ngħidu fis-sekli 18 u 19, l-għanijiet bdew jinftehmu bħala fenomenu ta' divertiment u bdew jiksbu l-popolarità tagħhom. Hawnhekk nistgħu ngħidu li jinbena moviment miftuħ fejn il-poplu kollu seta' jipparteċipa mhux klassi soċjali waħda biss. F'din il-ħidma ta' inklużjoni ħansejħula hekk, l-iktar ħaġa importanti kienet illi l-għanijiet jitkantaw bl-ilsien nattiv. L-ewwel ħalli l-komunità kollha tkun tista' tieħu sew fil-kant u t-tieni ħalli tifhem dak li tkun qiegħda tgħid. Ħafna pajjiżi bdew josservaw għanijiet barranin u jaqilbuhom għall-ilsien matern tagħhom. Jiġifieri din mhux aħna biss għamilniha li sellifna għanijiet barranin, però fil-każ tagħna aktarx illi ħafna mill-għanijiet ħadnihom mill-Ingliż. Naturalment minħabba konnessjonijiet storiċi u kulturali illi stabbilixxejna fil-perjodu kolonjali. L-għanijiet tal-milied naturalment ma nkitbu għall-ebda skop letterarju, inkitbu biex jagħtu gost, biex ifakru twemmin reliġjuż, biex iqimu, biex ifaħru, però ma jfissirx li m'għandhom l-ebda valur letterarju, anzi taħt il-forma sempliċi tagħhom jaħbu ħafna tekniki illi forsi l-poplu li jkun qed ikanthom ma jindunax bihom, imma xorta waħda jkun qed jiffamiljarizza ruħu magħhom. Ħafna drabi naraw illi fl-għanijiet tal-milied ir-ritmu, ir-rima, il-qis tal-versi, l-aċċenti ikunu regolari biex jiffaċilitaw is-smieħ u l-memorja. Nistgħu ngħidu li ħafna għanijiet, mhux kollha ma parti kbira minnhom, jużaw il-vers ottonarju li huwa il-vers tradizzjonali tal-għana popolari. Huwa meqjus bħala l-vers viċin tal-lingwa mitkellma u għalhekk ovvjament jinħass l-iktar naturali. Bħala rima, l-iktar rima li tispikka hija rima mqabża, ABCB, fejn it-tieni vers jaqbel mar-raba' vers. Eżempju, ninniela tibkix iżjed, ninni ġesu bambin, ħalli ħalina l-biki għax aħna midinbin. Għandek it-tieni vers dejjem qiegħed jaqbel mar-raba' vers. L-onomatopeja għandek Anja fuq il-niepen u qed tisma' ding dong ding dong. L-allitterazzjoni, id-dawl f'daqqa idda u ħafna iktar. Jiġifieri tkun ħasra jekk l-għanijiet ma nagħtuhomx l-importanza li tixirqilhom fil-letteratura Maltija, għaliex dan il-wirt orali huwa l-bażi tal-letteratura kolta u miktuba kif nafuha llum.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.